Il-Prim Ministru Ġappuniż Shinzo Abe għamel żjara storika f'pajjiżna. Iltaqa' fil-Berġa ta' Kastilja mal-Prim Ministru Joseph Muscat tard is-Sibt filgħaxija. Kienet laqgħa ta' valur u waħda simbolika qal il-Prim Ministru li aċċena għal fatt li minkejja il-65 sena ta' relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi din kienet l-ewwel darba li Prim Ministru Ġappuniż żar Malta. Iż-żewġ mexxejja ddiskutew diversi oqsma: l-aspett turistiku, il-kummerċ, ir-relazzjoni kummerċjali bejn l-Unjoni Ewropea u l-Ġappun, ix-xenarju internazzjonali u dak Mediterranju u l-kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi. Joseph Muscat qal li l-Presidenza Maltija se tgħin biex timbotta l-quddiem il-ftehim kummerċjali bejn l-Unjoni Ewropea u l-Ġappun, xi ħaġa li se tkun imsaħħa mill-Estonja, il-pajjiż li warajna se jieħu l-Presidenza. Joseph Muscat esprima s-sodisfazzjon li r-relazzjoni bejn Malta u l-Ġappun se twassal biex jissaħħaħ it-turiżmu, partikolarment permezz ta' programmi edukattivi. Flimkien ma' pajjiżi bħal Ġappun irridu naħdmu favur globalizzazzjoni b'aspett soċjali, sostna l-Prim Ministru. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Ġappuniż stqar li kien tunur li hu kien l-ewwel Prim Ministru Ġappuniż li żar lil Malta. Qal li qabel il-laqgħa mal-Prim Ministru Muscat żar ċimiterju li fih hemm midfuna Ġappuniżi li kienu fin-Navy Ġappuniża meta lura fl-1917 kienet f'pajjiżna l-alleanza li kellu dak iż-żmien mar-Renju Unit. Żjara li saħħitlu d-determinazzjoni għal ħidma lejn iżjed paċi fid-dinja. Fl-aħħar nett b'ton leġġer esprima x-xewqa li jduq ton Malti għax pajjiżna jesporta qatt ta' ton lejn il-Ġappun u nfittex sew mill-Ġappuniżi.